Il-Korp għall-Analiżi ta' Informazzjoni Finanzjarja l-FIAU ħadem fuq rakkomandazzjonijiet li għamlet l-FATF fil-pjantazzjoni li kellha Malta biex timplementa. One News tkellem mad-direttur tal-FIAU Kenneth Farrugia li qal kif dan sar permezz ta' ħidma konġunta ma' setturi u anke entitajiet f'eżerċizzju li saħħaħ ukoll il-kooperazzjoni. Naħseb illum għandna timbru li prattikament Malta hija ttikjat il-boxes kollha li hemm bżonn. Mill-lat effettiv, mhux biss fuq il-karta, ġifieri mill-lat ta' leġislattiv, għax hemmhekk konna ġiġa sena ilu li konna aderenti. Għalhekk naħseb biex inżommu dak il-momentum illum qed naħdmu fuq din l-istrateġija fejn ħankomplu qed naraw fejn rridu nieħdu l-FIAU fi żmien 4 snin oħra. Id-direttur tal-FIAU tkellem ukoll dwar id-deċiżjoni tal-FATF u r-riżultat li kisbet Malta fi żmien rekord. Semma wkoll il-ħidma fuq strateġija għall-4 snin li ġejjin. Dorna numri ta' entitajiet suġġetti rajna fuq minn 900 fajl, sibna problemi f'inqas minn 10 files fuq dawk il-files prattikament ħadna azzjoni sewwa jekk hix multa jew remedjazzjoni, etc. Fuq l-oħrajn komplejna naħdmu mas-setturi, etc. anke b'linji gwida, etc. biex niddikwaw lil kulħadd. L-direttur tal-FIAU tkellimna miegħu waqt il-pubblikazzjoni tar rapport tal-FIAU li juri kif sal-aħħar tas-sena li għaddiet il-Korp kellu 115 l-impjegat li din is-sena żdiedu għal 130 ħaddiem. L-istess rapport juri kif is-sena li għaddiet l-FIAU rċieva ftit aktar minn 7200 rapport li l-koll tieħdet azzjoni dwarhom minn medjazzjoni għal xi każijiet ta' multi. Llum ġiġa għandna pajjiżi li qed jiġu għandna biex jaraw kif inħadmu ċertu sistemi, ġifieri hekk insemmu s-sistema ta' risk assessment tal-entitajiet suġġetti. Illum għandna pajjiżi kbar li qed jiġu għandna tnurruhom is-sistema u qed jieħdu anke idejat mis-sistemi tagħna u naħseb dik hija l-way forward tagħna li nkunu role model għal pajjiżi oħra fejn għandu x'jaqsam ħasil ta' flus u finanzjament ta' terrorizmu.